Malta ingħatat fama li qatt ma kellha qabel b'aħbarijiet skandalużi u xokkanti li ħamġu isem pajjiżna mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Sqar dan Robert Aquilina, President tal-Għaqda mhux governattiva Repubblika, waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tnejn filgħodu quddiem Kastilja. Aquilina qal illi għal dawn l-istess skandli 19 xahar ilu 20,000 ta' Maltin u Għawċin għal ġimgħat sħaħ niżlu fit-toroq ta' pajjiżna fi protesti kontinwi u keċċew lil Joseph Muscat. U propju kien dan li fetaħ il-bieb sabiex Robert Abela sar Prim Ministru. Repubblika saħqet li minkejja li Robert Abela jgħid li l-istituzzjonijiet f'pajjiżna qed jaħdmu, jekk il-poplu Malti kellu bżonn prova ulterjuri ta' kemm l-istituzzjonijiet f'pajjiżna jalternaw bejn li jkunu iċċassati u li jidħlu kompliċi mal-ħażin, il-prova waslet fil-forma ta' silenzju assolut għall-aħbar tal-grey listing innifisha minn istituzzjonijiet Maltin bħal Bank Ċentrali u l-MFSA. Dawk li bil-liġi suppost huma awtonomi u wassisa f'isimna u fl-interess tagħna ċ-ċittadini li għal darb'oħra baqgħu ċassi. Il-President ta' Repubblika saħaq li l-organizzazzjoni ma jinteressaħiex aktar mit-tentattivi patetiċi ta' Robert Abela u minn dawk li qed jippruvaw ibellawha lill-poplu li huma responsabbli biss ta' dak li ġara minn Jannar tal-2020 il-qudiem. Fil-verità huma responsabbli kollettivament ta' emil il-gvern ta' Joseph Muscat għax huma jew kienu parti integrali minn dawk il-gvernijiet jew sostnewhom bla ebda riserva bil-vot tagħhom fil-Parlament u bid-diskorsi tagħhom fil-pubbliku waqt li kienu qed iwettqu l-oxxenitajiet. Aquilina saħaq li l-gvern ta' Robert Abela ħati daqs Joseph Muscat, daqs Konrad Mizzi, daqs Keith Kembri u daqs Edward Cicluna. Għalhekk Repubblika qed tipproponi li jitwaqqaf gvern li fih ikun hemm numru ta' esponenti teknokratiċi u li jieħdu post deputati li hemm bħalissa fil-Parlament. Huma jridu gvern ta' solidarjetà nazzjonali li jwassal sal-elezzjoni ġenerali ta' Ġunju 2022.